Fil-qorti, il-Gvern instab ħati ta' ksur tal-libertà tal-espressjoni dan meta l-Ministru Owen Bonnici, dak iż-żmien Ministru tal-Ġustizzja, kien ordna għal aktar minn darba biex jitneħħew il-fjuri u x-xemat mill-post li sar simbolu tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia huwa proprju għalhekk li qed tintalab ir-reżenja immedjata tal-Ministru Bonnici. Id-deċiżjoni tal-qorti tindika b'mod ċar li l-Gvern kiser id-drittijiet tal-espressjoni ħilsa ta' dawk kollha li qed ipoġġu fjuri quddiem il-mafkar ta' Daphne Caruana Galizia fit-Triq ir-Repubblika. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Joseph Zammit McKean stqar li din kienet biss azzjoni ta' pika. F'isem Repubblika der Manuel Delija flimkien mal-avukat Jason Azzopardi. Il-qorti daret fuq il-Ministru Owen Bonnici bl-iktar mod espressu espliċitu ikkundannatu qalet illi gideb meta uża l-iskuża tat-tindif u tal-preservazzjoni tal-memorial biex jiċċensura il-protesta u għar minn hekk qalet li abbuża mill-sinifikat ta' dan il-memorial u użah biex iġib firda. Owen Bonnici m'għandux l-ebda opportunità u skuża biex illum ikun Ministru tal-Edukazzjoni, il-Ministru li suppost irrawwem ġenerazzjoni li taf x'inhuma d-drittijiet tagħha u li lest tiġġieled għalihom. Owen Bonnici għandu jitlaq. Din mhix l-ewwel kawża li rebħet is-soċjetà ċivili fil-qrati ta' Malta e kif qed tkompli tfittex li ssir ġustizzja. Ħadna l-kummenti ta' Rachel Williams li hi attivista tas-soċjetà ċivili. Dan kien ksur ta' drittijiet fondamentali tagħna ta' ċittadini u llum il-qorti dan ikkonfermatu mhux tal-li konfermatu tal-li l-Owen Bonnici urid biċ-ċar illi uża dan il-monument, dan il-memorial biex jikseb il-firda. Kien Kutajar, Net News.